wasal ħdejn il-grotta mal-bejjem ġoħla baqa jammira fiskit jizziħajr lil dik it-tarbija misteru divin għax dak li bent Alla ħellis tal-bnedmin dan l-aġeb tal-presepju li tant jara preċis għax moħħu tant jaħseb jimmedita wis il-poeta tal-Nil jisseġ versi minakli kellu tmin jara jirrifletti bħal dal-fer ma sabim kien il-poeta tal-Nil wara l-kwinti baqaxas tal-Emil fer straordinarju kbir miraklu f'qalbu ħass għal-ġmil spirituali tixxenna ir-ruħ l-ambjent naturali li rridu nozzuh bil-fwieħa tas-satar narċis jew ċarġir l-ellux fir-rebbieħa u l-warda ta' April issib nedmin li bħalu li bdarhom mal-ħajt mifrut mill-pasturi li waqqgħu spis-saċċajt il-poeta tal-Nil jisseġ versi minakli kellu tmin jara jirrifletti bħal dal-fer ma sabim kien il-poeta tal-Nil wara l-kwinti baqaxas tal-Emil fer straordinarju kbir miraklu f'qalbu ħass fil-faqar ġi fostna jatina messaġġ li ċkejkna tarbija timlina kuraġġ l-ammont ta' 1000 ħolma fil-ġirja għas-suċċess il-ferħ qed fl-imħabba fallimna u stess dan l-aġeb tal-presepju li tant jara preċis għax moħħu tant jaħseb jimmedita wis